Tinsab fit-triq prinċipali li mill-Villa Rumana twasslek sal-Grotta ta' San Pawl fir-Rabat minn qudiema ta' kuljum jgħaddu mijiet ta' Maltin u turisti. Iżda ftit għandhom għarfien dwar dak li hemm mill-adba l-ġewwa tal-Knisja ta' Santa Marija ta' Doni li mar-Rabtin hija aktar magħrufa bħala ta' Duna. Il-preżenza ta' knisja f'dan il-post tmur lura sekli, iżda dik preżenti imbniet fi żmien il-Gran Mastru Kottoner fit-tieni nofs tas-seklu 17. Li jispikka b'mod partikolari hija d-dekorazzjoni tal-Knisja minn ġewwa, impittra kollha fuq stil rokoko, il-ħitan u s-saqaf. Iż-żmien u fatturi oħra bħal dħul ta' ilma, umdita għolja u teżżis għamlu tagħhom fuq dan il-ġmiel. Il-ħtieġa tar-restawr kienet kbira. 5 snin ilu il-kustodja ta' din il-Knisja ingħatat lill-Logotenenza Maltija tal-Ordine tas-Santissimu Sepolkru ta' Ġerusalemm bil-ħsieb li l-Knisja tkun ċentru spiritwali u kulturali għall-Logotenenza Maltija. Is-sena li għaddiet l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu ipprovdiet il-finanzi għar-restawr tal-pittura mal-ħitan u s-saqaf tal-Knisja. L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qiegħda tikkontribwixxi fondi sabiex isir ir-restawr ta' din il-kappella. Dan ix-xogħol qed isir fuq l-arti u l-istruttura tal-kappella sabiex nippreservaw dak li ħallewna ta' qabilna. U jampen tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu li tikkontribwixxi għal dawn il-proġetti. It-tmexxija tal-Ordine tas-Santu Sepulkru f'Malta qalet li kieku ma kienitx l-Awtorità għat-Turiżmu ma kienx ikun possibbli li jsir dan il-proġett li beda f'Settembru li għadda mill-kumpanija Atelier del Restauro li dedikat 4 restawraturi għal dan ix-xogħol. Aħna minn il-fondi tal-Gvern ma nkunux nistgħu nagħmlu dan it-tip ta' xogħol. U hawnhekk turi wkoll il-kollaborazzjoni verament tajba bejn Stat u Knisja. Għal ġid ovvjament tal-poplu kollu li eventwalment jibda jsur din il-Knisja. F'4 xhur xogħol ir-restawr avvanza sew fuq is-saqaf. Ir-restawraturi huma konxi ta' sfidi li ser ikollhom, speċjalment fil-parti t'isfel tal-ħitan tal-Knisja minħabba saffi ta' żeba fuq xulxin li saru tul iż-żmien, f'attentat biex il-pittura u d-dekorazzjonijiet jidhru friski u jiġu rtukkjati xi partijiet li jkunu tqaxxru. Dawn is-saffi ta' żeba jridu jitneħħew fi proċess metikolus bit-tir li jaslu għall-oriġinal. Meta jintemm ir-restawr dan il-ġojjel moħbi fir-Rabat ikun jista' jerġa' jiġi apprezzat mhux biss bħala post ta' qima imma bħala xhieda tal-wirt artistiku u spiritwali ta' Malta li qed jintratt ġdid lin-nies tal-lum u ta' għada.